Il-Caritas ma tistax tkun fuq bord li qed jirregola għaqdiet oħra li se jkunu qed jipprovdu l-kannabis b'mod kontrollat. Dan għaliex ikun konflitt ta' interess u bekk ma jkunx idoneu li Caritas ikollha rappreżentanza uffiċjali. Fi stqarrija Caritas Malta esprimi b'mod ċar li l-kunċett tal-użu responsabbli tal-kannabis jista' jinftiem ħażin u jagħti jifhem li wieħed jista' juża l-kannabis b'mod li ma jagħmilx dannu għall-benesseri tiegħu. Filwaqt li Caritas dejjem irrikonoxxiet li mhux kull adult li juża l-kannabis jiżviluppa dipendenza fuq il-kannabis jew drogi oħra u mhux kull adult li juża l-kannabis iġarrab konsegwenzi serji, jibqa' l-fatt li bħala soċjetà għandna nagħmlu dak kollu li nistgħu biex nillimitaw l-użu billi nikkontrollaw is-sustanza kif ukoll innaqsu d-domanda għalija. Caritas Malta għandha fiduċja li dan il-bord dwar l-użu tal-kannabis suppost għandu jirreżisti kull influenza għal aktar liberalizzazzjoni fit-tqassim tal-ħaxixa u li fl-eventwalità ta' żieda tal-użu tal-kannabis f'pajjiżna jipproponi aktar kontrolli, anke kif ġew proposti minn Caritas Malta u entitajiet oħra fil-qasam tal-ħidma soċjali, medika u tal-edukazzjoni. Caritas ukoll tittama fit-tisħiħ tas-servizzi ta' kura mentali anke fid-dawl ta' xejriet li xi pajjiżi fejn ġiet legalizzata l-kannabis eventwalment raw żieda ta' dħul ta' persuni fl-isptarijiet tas-saħħa mentali minħabba l-użu tal-kannabis. U fid-dawl ta' dan l-iżvilupp f'pajjiżna, Caritas Malta tibqa' impenjata aktar minn qatt qabel li tipprovdi s-sosten li hemm bżonn lil persuni li jinqabdu bi problemi ta' sustanzi u l-familji tagħhom u taħdem b'mod attiv fil-prevenzjoni permezz ta' programmi fl-iskejjel fil-postijiet tax-xogħol u fil-komunità.